Fatalità f'Taslima. Ħaddiem Malti ta' madwar 50 sena dalgħodu tilef ħajtu traġikament f'inċident fuq il-post tax-xogħol. Daw wara li tqaċċet il-ganċ tal-krejl li waqa' seba' sulari u niżel fuq dar ir-raġel. B'xorta ħażina huwa miet fuq il-post. Infetħet inkjesta mill-Maġistrat tal-Assa. Dalgħodu ssuktat il-kampanja tal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat żar il-lokalità ta' Ħaddingli fejn qalet tmexxija tal-Kunsill Lokali hawnhekk kienet eżempju tajjeb ta' kif jitmexxa Kunsill Lokali baqal fit-tmexxija fejn il-kunsillera jkunu fuq in-naħa tar-residenti u mhux fuq in-naħa tal-burokrazija. Min-naħa tiegħu s-sindku tal-lokalità Ian Borg flimkien mal-kunsilliera spjegaw ix-xogħol li sar f'din lokalità fosthom id-Dingley Heritage Trail illi saret apposta biex takkomoda madwar 400,000 turist. Saru wkoll xogħol f'toroq residenzjali fejn saret it-triq prinċipali ta' din lokalità biex issa toroq kollha ta' din il-lokalità saru fl-aħħar 18-il sena. Issemma kif iżda fadal it-triq li taqqat ir-Rabat ma' Ħaddingli li hija responsabilità tal-Gvern ċentrali u li sa issa għadha ma saritx. Sit il-post li fih il-bieraħ flimkien ma' żewġ tirġiel oħra migranti nqabdu joperaw biċċerija illegali fil-Mosta għandu diġà 4 każijiet pendenti dwar żamma ta' annimali b'mod illegali u fi stat ħażin. Ftit sigħat wara li dawn nqabdu fil-fatt joqtlu xi annimali, id-direttur tad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali Joseph John Vella ikkonferma li l-prattika ta' qtil f'din biċċerija illegali kienet ilha għaddejja. L-irġiel ġew arrestati wara rejd li d-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali bl-assistenza tal-Pulizija għamlu fuq il-post. Fit-tielet editorjal tagħha minn meta l-Gvern tilef il-maġġoranza fil-Parlament wara l-mozzjoni ta' sfiduċja The Times titkellem ġdid dwar elezzjoni ġenerali. The Times tajt il-Prim Ministru ma fadalux l-oħra ħli fil-jimur għal-elezzjoni ġenerali wara l-iżviluppi kollha li seħew minn meta Franco De Bono inqata' mill-Partit Nazzjonalista. Fl-editorjal tagħha The Times tajt ukoll il-konferma ta' Lorenz Gonzi bħala kap nazzjonalista mhix se sservi biex tneħħi l-inċertezza li Franco De Bono għadu ma rtirax it-talba tiegħu biex Gonzi jirriżenja. The Times tistaqsi x'inhu l-aħjar jekkux li ntawlu s-sitwazzjoni sakemm il-Gvern jipprova jsalva jew jekkux li morru għal elezzjoni biex titneħħa l-inċertezza u s-sitwazzjoni politika terġa' lura n-normal. L-inċertezza politika mhi ser tintew waħedha u għalhekk tikkonkludi The Times l-aħjar triq hija elezzjoni ġenerali. Il-Partit Laburista qed jerġgħu kemm ipoġġi fuq quddiem l-interess nazzjonali meta tenna l-appoġġ tiegħu għal-bdil fil-Kostituzzjoni biex jintlaħaq aħjar lan ta' baġit bilanċat. Id-deputat mexxej Laburista għall-affarijiet tal-Parlament Anġlu Farrugia qal li kien grazzi għall-impenċar min-naħa tal-Partit Laburista li dan il-bdil fil-Kostituzzjoni seta' kien possibbli. Daw wara l-ġrajiet tal-ħamis li għadda fil-Parlament li waslu biex Lorenz Gonzi tilef il-maġġoranza mill-bankijiet tiegħu. Id-deputat mexxej Laburista qal li l-Oppożizzjoni Laburista seta' timbarazzat bil-kbir lil Gonzi PN kieku aġixxiet mod ieħor. Anġlu Farrugia jgħid li s-sistema Gonzi PN għandha tirrikonoxxi r-realtà u tmur għal elezzjoni ġenerali biex tagħta l-inċertezza minflok tibqa' granfata mas-siġġu tal-potere. U fl-aħħar nett fl-Eġittu se jkun hemm 3 jiem ta' luttu nazzjonali wara li minn tal-inqas 74 persuna tilfu ħajjithom waqt ġlied bejn partitarji ta' żewġ klabs tal-futbol rivali fil-belt ta' Port Said. Apparti il-mejta miet oħra ndarbu wara li l-partitarji invadew il-pitch mat-tisfira finali tal-konfront bejn Al-Masri u Al-Ahli. Traċedja li waslet għal laqgħat urġenti fil-Kabinett u anke l-Parlament. Di traċedja waslet biex iluf ta' dimostranti reġgħu nġabru fi Pjazza Taħrir biex jipprotestaw għal mod kif aġixxiet il-pulizija f'dawn l-irvellijiet. Dan tal-bieraħ qed jitqies bħala l-ikbar diżastru fl-istorja tal-futbol Eġizzjan. Għal-kumplament tal-jum tal-ħamis it-tem se jkompli msaħħab waqt iċ-ċemxin jew sbieħ u jiżdied isħapoli. Viżibilità tajba, riħ moderat għal ftit qawwi mill-beach kultant ikun ftit qawwi li jdur minn nofsinhar il-beach. Baħar moderat imbagħad baxx mill-punent ma jistru. Temperaturi l-ogħla 16 grad, l-inqas 12, tal-baħar 15 grad Celsius. Indiċi UV ta' 3.